Gvern nazzjonalista ħoloq sitwazzjonijiet u problemi li taqlu ħajja il-familji u issa Gvern Laburista se jsolvihom. Gvern li fuq konferma tal-Eurostat qed igawdi l-fiduċja ta' 81% tal-popolazzjoni. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat li jinnota d-differenza ma' oppożizzjoni li taħrab mill-problemi li ħolqot istess. Bħal dik ta' taxxa żejda fuq vetturi, taxxa li kienet ta' dannu kbir għal eluf ta' persuni. Din is-sena ħan nkunu qegħdin nikkaverjaw lin-nies li xtraw il-karozza fl-2006 u dawn in-nies din is-sena 11-il sena wara li xtraw il-karozza u 11-il sena wara li l-gvern ta' qabel kien serqilhom il-flus, din is-sena dawn il-familji bis-saħħa ta' dan il-gvern, bis-saħħa tal-għaqal li mxejna bih, ħajrċievu ċekk bi flushom lura. Muscat fakkar kif l-aħfef ħaġa li seta' jagħmel dan il-gvern kienet li jnessi dawn l-inġustizzji għaliex ma kinux sitwazzjonijiet li ħoloqu. Imma ħansolvuhom aħna. U din għalhekk nappella lil dawk il-familji li huma affettwati li jibdew jgħidulek u tagħna meta tibda tinqata'. U ħaġa oħra u nifhem l-impazjenza ta' dak li jkun, imma nfakkar lil dak li jkun din mhix kwistjoni li ħloqna aħna, imma kwistjoni illi aħna biss nistgħu insolvu, aħna biss nistgħu insolvu. Dwar skandlu Pagi PN fakkar kif il-Kap Nazzjonalista irrifjuta li jippubblika invoices folot sal-reklami li qatt m'eżistew u li issa qed jirrifjuta investigazzjoni mill-Kummissjoni Elettorali. Dan f'kuntrast mal-ewwel gvern fl-istorja li ppubblika kull kuntratt. Fl-istess ħin tenna li dan huwa gvern li kontrarju għall-oppożizzjoni jirrispetta lill-awtoritajiet. Dil-ġimgħa l-Ombudsman ikkritikana fuq il-qasam tas-saħħa. Naqblu miegħu le naħsbu li teknikament huwa skorrett għaliex il-gvern ħajibqa' responsabbli għal qasam tas-saħħa anke f'Għawdex. Ikkritikajnieh lill-Ombudsman is-Sur Mifsud le għandna kull rispett leh. U mbaxxu rasna lejn dak illi qiegħed jgħid ngħidulu fejn ma naqblux miegħu u nibqgħu mixjin. L-istess kif dejjem irrispetta l-kritika ta' istituzzjonijiet oħra, gvern illi jisma' u jagħti każ il-kritika flok jattakka. L-istituzzjonijiet taħsbu li dak kollu illi iddeċidew aħna qbilna miegħu. Anzi kellna ħafna istituzzjonijiet li kienu kritiċi. Il-qorti neħħet ilna żewġ siġġijiet, maġġoranza. Taqbel le ma taqbilx. Għamilna xi xenata? Le ma għamilniex xenati. Ikkritikajna lil xi ħadd? Le. Baxxejna rasna? Dan huwa the rule of law? Ħankomplu nimxu. Nittamaw li l-poplu jagħtihomna lura dawk iż-żewġ siġġijiet meta niġu għas-sewinno.